Waqt li faħħar is-sussidji tal-enerġija li qed jagħti l-Gvern Laburista lil familji Maltin u Għawċin, ix-Shadow Minister għall-Finanzi u l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija qal f'kitba fit-Times li dawn mhumiex sostenibbli. F'indikazzjoni ċara li bil-Partit Nazzjonalista fil-poter, dan l-appoġġ, anke jekk hu tajjeb u għamel differenza fil-ħajja f'pajjiżna, faċilment jitneħħa. Delija li riċentament ukoll iddikjara li l-Gvern għandu jaqta minnu fih l-infiq tiegħu biex jaqta d-deficit nazzjonali, irrikonoxxa fit-Times li l-isfidi ġeopolitiċi preżenti waslu għal prezzijiet ferm ogħla fil-fuels għal familji u n-negozji. Saħansitra saħaq kif l-istess sussidji tal-Gvern ipprovdew stabbiltà lokali fi żminijiet fejn din iskarsa barra minn ġtutna. Enfasizza kif bi prezzijiet tal-enerġija stabbli, il-familji u anke n-negozji f'pajjiżna setgħu jippjanaw fit-tul mingħajr il-biża ta' żidiet f'daqqa. Qal li l-għajnuna qed tħalli impatt pożittiv anke favur ekonomija aktar reżiljenti. Madankollu Delija xorta aċċenna li s-sussidji jiswew ħafna flus u li huma ġustifikati biss fi żmien ta' kriżi. U sostna li r-riżorsi pubbliċi huma limitati u li jridu jintużaw għal affarijiet oħra. Dan bil-kontra ta' dak li jsostni b'mod konsistenti il-Prim Ministru Dr. Robert Abela li jsostni li sakemm jibqa' Gvern Laburista dejjem se jkollna riżorsi biżżejjed biex jinżammu s-sussidji u xorta jibqgħu jitwettqu il-wedi elettorali. B'kuntrast, Adrian Delija bħal kapp attwali Alex Borch diġà qed jfittex l-iskużi biex jneħħi s-sussidji. Fost l-oħrajn billi sostna li hemm bżonn flus għal iżjed investimenti fl-enerġija rinnovabbli, avolja dan diġà qed jsir u li l-Gvern Laburista qed jkompli jwessa l-fakultà lil iżjed familji u negozji permezz tal-miżuri tal-baġit għal din is-sena u anke dik imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela l-ġimgħa l-oħra favur dawk li lanqas għandhom aċċess fi djarhom. L-artiklu ta' Delija jikkonferma li l-Partit Nazzjonalista jibqa' ma jridx jagħti garanzija li jkun ta' tarka għal familji u n-negozji bl-iskuża li jista' jkun hemm prijoritajiet oħrajn. Magħrufa l-politika ta' awsterità meta kien fil-poter u għabba lil poplu bla rpiżijiet fi kriżi ferm iżgħar jidher ċar li l-politika tal-Partit Nazzjonalista baqgħet ma nbidlitx u għaddu tal-idea li jekk il-prezzijiet jolew barra, allura għandhom jolew f'Malta wkoll.